Inaqadna flimkien stakeholders differenti biex noħorġu b'idejat u miżuri biex naċċertaw l-użu sostenibbli tal-ilma f'pajjiżna u l-kwalità tal-ilma. Kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu, dawk li jużaw l-ilma għad-djar, il-gvern, l-industrija, il-businesses f'pajjiżna għaliex nemmen li bl-isforz kollettiv tagħna flimkien nistgħu verament nassiguraw użu sostenibbli tal-ilma u nassiguraw l-aħjar kwalità tal-ilma f'pajjiżna. Bħalissa għaddejjin bil-proċess ta' konsultazzjoni fuq il-miżuri li ħajġu inklużi fit-tielet pjan nazzjonali għall-maniġġjar tal-ilma. Dan il-pjan li fih qed nippjanaw il-miżuri li ħajsiru sal-2027 importanti li jinvolvi l-stakeholders kollha li huma involuti fis-settur tal-ilma. Li minħabba n-natura tiegħu l-stakeholders li b'xi mod jew ieħor għandhom x'jaqsmu mal-ilma f'Malta huma ħafna. Għalhekk importanti li nitkellmu u naraw x'miżuri fattwalment jistgħu jsiru u li b'mod realistiku jistgħu jgħinu biex intejbu l-istat tal-ilma tagħna. Kemm l-ilma tal-pjan, kemm l-ilma li għandna fil-wiċċ u anke l-ilma fiż-żonijiet kostali. Illum tnieda l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika fuq it-tielet River Basin Management Plan, konsultazzjoni pubblika organizzata mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi kif ukoll l-Energy and Water Agency. Dan il-pjan huwa pjan holistiku li jieħu ħsieb kif għandu jiġi mmaniġġjat ir-riżors tal-ilma mhux biss għall-importanza li għandu l-ilma bħala riżorsa għal pajjiżna, però wkoll minħabba l-importanza li l-ilma għandu biex jiġi protett il-wirt naturali tagħna u l-biodiversità Maltija.